B'investiment ta' 868,000 euro l-gverni da' 3 skemi Boost, Invest u taħriġ mużikali ta' żgħażagħ fil-każini tal-banda. Is-Segretarju Parlamentari għaż-żgħażagħ, ir-Riċerka u l-Innovazzjoni Kita Zupparditanti spjega li 400,000 euro se jmorru għall-iskema Boost, 90,000 euro għall-programm ta' taħriġ mużikali u 126,000 euro fis-sena għal 3 snin għall-programm Invest. Għalli dawn l-iskemi jirriflettu l-viżjoni tal-gvern li qiegħed liż-żgħażagħ fiċ-ċentru tal-politika. Kita Zupparditanti għalli laqdiet l-każini tal-banda u mal-qalb tal-komunità u postijiet fejn iż-żgħażagħ jitalmu, jikbru u jħossu sens ta' appartenenza. Andrea Zoppardi mill-Laqda Nazzjonali Każini tal-Banda għalli din iskema li tajn kemm lill-allievi u wkoll lil-laqdiet mużikali. Tejn lill-laqdiet mużikali ġew pajjiżna sabiex ikunu jistgħu jinxtraw kemm strumenti mużikali għall-allievi fi ħdan dawn laqdiet mużikali kif ukoll sabiex jitħallsu spejjeż relatati mat-tagħlim tal-mużika ġol każini tagħna. Hija inizjattiva ta' min ifaħħarha ħafna u nittamaw illi dawk kollha li huma involuti fil-tmexxija tal-każini japplikaw għal tali inizjattiva. Kif nafu dan huwa kollu xogħol volontarju li ħafna drabi jirrikjedi wkoll ħafna spejjeż biex iżżomm għaqdiet bħal dawn. Il-kap eżekuttiv ta' Aġenzija Żgħażagħ Miriam Toma qalet li dawn l-iskemi joffru spazju kruċjali fejn iż-żgħażagħ jistgħu jwettqu l-idejat tagħhom. Miriam Toma ħeġġet lil kulaqda tkompli tibbenefika minn dawn l-opportunitajiet. L-applikazzjonijiet għall-iskemi Boost u tat-taħriġ mużikali jiftħu fit-12 ta' Jannar li ġej sa 19 ta' Jannar. Għall-iskema Invest l-applikazzjonijiet fetħu huma miftuħa sa 19 ta' Novembru li ġej.